Il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern jagħti widen bisħieħ lill-Kamra tal-Kummerċ għax mingħajr l-ebda dubju għandhom idejhom fuq il-pols tas-settur. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech matul laqgħa ma' rappreżentanti tal-Kamra tal-Kummerċ illi ppreżentawlu d-dokument ta' qabel il-budget bit-titlu Reputable Competitive Island State magħmul minn 195 proposta. Bernard Grech saħaq li spiċċa żmien illi min imexxi jitkellem biss għall-kallarija, spiċċa żmien illi min jirrappreżenta lil poplu fl-ogħla istituzzjonijiet ikun populist. U insista li pajjiżna għandu bżonn jindirizza l-problema tar-reputazzjoni għax insista illi pajjiżna jeħtieġ jikseb lura l-kredibilità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq illi pajjiżna jinsab f'sali pit-toroq u li hawn il-bżonn illi l-Gvern jippjana mhux biss għal leġislatura waħda iżda hemm bżonn ta' viżjoni li tixpruna lil ġenerazzjonijiet futuri. Minnaħa tagħha l-President tal-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xwiereb qalet illi titlu tad-dokument jirrifletti s-sentiment attwali tal-komunità tan-negozju, sostniet li preżentament tħabtu wiċċhom ma' diversi sfidi fosthom biex il-pajjiż jinqalam il-grey listing, fatt illi aktar kemm indumu fil-lista l-griża aktar se jkollna konsegwenzi serji. Jispjegat li bħalissa l-akbar sfida hi tar-riżorsi umani fejn in-nuqqas ta' ħaddiema fil-privat qed waslu biex diversi negozji jgħalqu partijiet minn negozju tagħhom bħal lukandi jgħalqu wings u ristoranti ma jiftħux għal xejn. Marisa Xwiereb appellat lill-Gvern biex dan il-budget ma jkunx wieħed populist, iżda wieħed illi verament jindirizza l-problemi fil-waqt li insistiet li l-Gvern spiċċa jikkompeti mal-privat u bosta qed imorru jaħdmu fis-settur pubbliku. Għaldaqstant ġie propost li ħaddiema fis-settur pubbliku jiġu seconded fis-settur privat. Intant sostniet li hemm bżonn li mhux biss jinbidlu l-liġijiet iżda bżonn bidla profonda fil-kultura, bidla kif ngħixu. Fil-laqgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mill-kelliema Mario De Marco u Kristi De Bono flimkien mal-kandidati Noel Muscat u David Paceros.